Il-mudell ekonomiku illi aħna rridu nadottaw huwa wieħed li jkun ibbażat iva fuq il-kwalità, mhux biss fuq il-kwantità. Il-kwantità kultant ikollok bżonna, però trid il-kwalità li nattiraw it-turist ta' kwalità. Jekk nistgħu nġibu turist li jonfoq 1,000 euro kuljum, aħjar minn nġibu 10 li jonfoq 100 euro kuljum. Probabbilment ikun hemm l-istess iħallu l-istess flus, imma ħajkollhom impatt inqas fuq l-infrastruttura tagħna. U għalhekk ħankomplu nimxu għal Malta li tkun destinazzjoni ta' kwalità, destinazzjoni li tattira il-kwalità, destinazzjoni ta' standards. Sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt intervista li kellu fuq Net FM il-ħadd filgħodu. Bernard Grech saqal il-mudell ekonomiku li qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista tista' taqla iktar flus milli diġà qed taqla iżda wkoll tkun qed tgħix ħajja serena f'pajjiżna stess. Dan fost oħrajn previżjoni fil-kolla u inċentivi fiskali li l-familji Maltin u Mewġin tant għandhom bżonn. Il-mudell ekonomiku mhuwiex tajjeb biss jekk il-pajjiż ikun qed jagħmel flus. Ikun tajjeb meta tagħmel il-flus imma wkoll tista' tgħix deċenti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem fuq l-iktar sitwazzjonijiet li qed jaffettwaw direttament lil poplu Malti u Mewġi, sitwazzjonijiet li kull Malti u Mewġi qed jgħix ta' kuljum. Ma nistgħux nibqgħu niddependu biss fuq mudell ekonomiku illi iżid il-popolazzjoni. Fid-dawn tal-gideb li membri tal-gvern inkluż Robert Abela li nqabdu fihom mill-poplu Malti u Mewġi, Bernard Grech qal li l-gvern Laburista qed jinxef mis-soluzzjonijiet. Poplu qed jirrealizza li l-politika tal-klixes, tal-retorika, tal-paroli, tal-PRs, tal-ħafna klim bombastiku, l-aqwa fl-Ewropa, lejra tad-dinja, dawn mhumiex kliem illi se jgvernaw il-pajjiżna aħjar. U għasosna l-poplu Malti u Mewġi jissajlu żmien twil jagħmel sforz biex itejjeb lil pajjiżna iżda bena qed jispiċċa jarmi dan kollu. Għandna bżonn Prim Ministru f'dan il-pajjiż illi ikun qiegħed qalbu mal-poplu. Prim Ministru li mhux jinteressah kif se jkabbar il-ġid tiegħu, imma kif se jkabbar il-ġid tal-poplu. Prim Ministru li huwa dedikat għan-nies, mhux Prim Ministru li huwa dedikat għal hobbies jew l-interessi u ħbib tiegħu. Prim Ministru jiddefendi ż-żgħir. Bernard Grech insista li l-Partit Nazzjonalista għandu pjan ċar għal futur san għal familji Maltin u Mewġin. Biex nimxu l-qudiem irid ikollna il-prijoritajiet tajbin. Il-valuri tagħna nafu x'inhuma dejjem kienu l-istess. Il-bniedem għalina huwa dak li jiddetta l-politika x'għandha tkun. X'aħna nemmnu li l-familja tibqa' il-nukleju ta' soċjetà unita, ta' soċjetà sana, ta' soċjetà illi tista' tibqa' tikber u timxi l-qudiem. Kristin Mamo għal Net News.